It-tlieta it-Teatru Orfeum fil-Gżira se jilqa' il-Laqgħa Ġenerali Annwali tan-Nisa Laburisti li se ssir bil-prekawzjonijiet kollha li hemm bżonn biex titħares is-saħħa u s-sigurtà ta' kull min jattendi. Din kellha ssir fl-ewwel kwart tas-sena iżda ġiet posposta minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Il-President ta' Nisa Laburisti Nikita Zammita Lamango spjegat li kollox se jdur mat-tema Idejat Progressivi Dialogu fl-Apert, fejn in-nisa Laburisti se jresqu mozzjoni b'dawk il-bidliet li jħossu li huma meħtieġa. Wara l-konferenza stess, dak li ġimressaq fil-mozzjoni se jkompli jiġi diskuss mal-partijiet kollha involuti u anki mas-soċjetà ċivili. Ħana naqdu mal-forums tal-laburisti fejn se nitolbu wkoll tibdil fil-liġi tal-kannabis, se nitolbu wkoll anka tibdil fil-liġi tal-IVF, rajna l-IVF legislation li nbidlet fl-aħħar sin ukoll, però nħossu li hemm bżonn iktar tibdil. Il-liġi tad-divorzju issa li ilha magħna madwar 10 snin ukoll, konna kampanja fl-2011 għal din. Il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela se jwassal ukoll diskors għal ħabta tas-6:30 ta' filgħaxija. Kull min jattendi huwa mitlub jilbes maskra.